Kull telfa familja ġib magħha trauma u weġġa li kulħadd jesperjenza b'modi differenti, speċjalment it-tfal li jkunu għadhom qed jiżviluppaw il-mod ta' kif jipproċessaw l-emozzjonijiet tagħhom. Emozzjonijiet li ħafna drabi joħorġu b'imġiba diffiċli. Minn dawn l-esperjenzi twilet Kannella, ktieb ġdid miktub minn youth worker li taħdem għal Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS, ispirat minn snin ta' ħidma ma' tfal fil-kura alternattiva. L-istorja f'dan il-ktieb mhux biss tajn li tfal jarfu u jifhmu dak li jkunu qed iħossu, imma tajn ukoll il-ġenituri u nies li jaħdmu ma' dawn it-tfal biex iħarsu lil hinn mill-imġiba u jaraw il-weġa li ħafna drabi tkun moħbija warajha. Hemm ħafna labels illum il-ġurnata għax xi ħadd għandu challenging behavior, imma dak il-behavior minn fejn iġej, x'weġa għandu dak it-tifel. U għal daqstant għalhekk jgħid speċi dan il-ktieb ġi maħdum apposta biex ngħinu l-itfal jibdew jitalmu inta eta żgħira wkoll jirregolaw ruhom u fl-istess waqt il-ġenitur kif għandu jaġixxi. Il-karattru ewlieni jismu Kannella biex kull tifel u tifla jkunu jistgħu jaraw lilhom infushom fih, għaliex kif tispjega l-awtriċi, kull tifel u tifla għandhom storja differenti, iżda kollha għandhom bżonn spazju sigur fejn jifhmu l-emozzjonijiet tagħhom u jitalmu jesprimuhom. U għalkemm il-ktieb jitkellem dwar it-trauma iwassal ukoll messaġġ ta' tama, għaliex l-esperjenza tal-youth worker turi kif blajnuna it-tajba u bnies li jifhmu minn flok jiġġudikaw il-feriti jistgħu ifiequ. Bħalma huwa xhieda każ ta' tifla li ħadmet magħha snin ilu u li jibqa' f'qalba dejjem. She was suffering from a lot of behavior li forsi kien daqshekk challenging, etc. U llum il-ġurnata blajnuna kollha ġifieri tal-professjonisti kollha li ħdimna magħha, inkluż anki jien, il-fatt li talmet tirregola ruha illum il-ġurnata hija ta' suċċess u hija suċċess fatti tajna anke wkoll fil-komunità. Fit-tnedija ta' dan il-ktieb, il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li Kannella huwa eżempju ta' kif il-professjonisti tal-Fondazzjoni qed jużaw il-kreattività tagħhom biex iwasslu lil pubbliku ir-realtà ta' madwar 500 tifel u tifla li jinsabu f'kura alternattiva u jagħmlu viżibbli dik li ddeskriva bħala il-bagalja emozzjonali li ħafna minnhom iġorru magħhom. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-ħidma soċjali tmur ferm lil hinn mill-paga u tenna li biex tassew tajn persuna trid tkun lest tidħol fiż-żarbun tagħha, tifhem it-trawmi li tkun għaddiet minnhom u turi modrija għaliex hekk biss tista' verament tajn persuna. Kannella jinsab għal-bejħ fil-ħwienet tal-kodba kollha madwar Malta u Għawdex bil-qliħ kollu se jmur bris it-tfal f'kura alternattiva.